Ibqgħu fitxuh fil-Knisja, Ġesu fil-Knisja jinsab. Hija gidba li nippruvaw nifirdu l-Kristu mill-Knisja u naħsbu li nistgħu nsibuh barra mill-Knisja sistej. Iżda hi resqet, inxteħtet qudiemu u qaltlu. Mela xorta baqgħet tfittex il-Kristu sistej. Ġesu x'jgħidlhom? Ma ġejtx mibgħut li fannaċ li ntilfu mid-dar ta' Iżrael. Ġesu qed jgħidilhom hawnhekk l-Apostli isma'. L-ewwel missjoni tiegħi tinsab ma' dawk li huma fil-poplu ta' Alla, l-poplu Ludi. Però din il-mara ma taqtax qalba. Din il-mara tmur għand Kristu x'konvinta li Ġesu se jinfetaħ għaliha. Allura skitta Ġesu mhuwiex għax Ġesu qed jinjura huwa mal-mod kif Ġesu qed ikabbara fil-fidi. Huwa l-mod kif Ġesu qed ikabbara fil-fidi. Tibqa' tfittxu. Hemmhekk fejn forsi aħna neħlu eżisti, meta Alla jiskot nitilquh dil-mara fitxitu aktar. U x'tgħidlu? Ejn mulej. Innotaw li t-titlu li tagħtu fil-bidu mulej bin David ħennalija terġa' tilu issa ejn mulej. Ma tbiddilx ir-relazzjoni tagħha ma' Ġesu, tibqa' tarfu bħala l-mulej tagħha. Ma tgħidlux xi titlu ieħor, le ma tibqa' f'dik l-istess livell. U Ġesu jkompli jipprova l-fidi tagħha ħalli jkabbaru jgħidilha mhuwiex sewwa tieħu l-ħobs tal-uliet u tixħtu lill-ġriewi. Ġesu hawnhekk qed juża kelma anke jibsa. Meta qed jgħid l-uliet qed jirreferi għal poplu Ludi. Meta qed jgħid għall-ġriewi kelma dispreċjattiva tgħidel mara għal dawk li mhumiex parti minn dan il-poplu. Però Ġesu mhux biex ikun kattiv magħha. Ġesu propju qiegħed ikkabbara fil-fidi tagħha. Araw se terġa' twieġeb. Ekku mulej qaltlu. Iżda l-ġriewi wkoll jiklu l-frak li jaqa' minn fuq il-mejda ta' sidhom. Għat-tielet darba terġa' tgħidlu mulej. Terġa' taċċetta dak li Ġesu qed jgħidilha. Tqis lilha nfisha bħala parti mill-ġriewi. Araw il-fidi tagħha sistijaj kemm kbira f'Ġesu. Laqqas ta' madwar Ġesu ma kellhom din il-fidi. U din il-mara kellha din il-fidi. U Ġesu x'jgħidilha. Imbagħad Ġesu jwieġeb għalla mara. Il-fidi tiegħek kbira ħajsirlek kif tixtieq u minn dak il-ħin stess binta fieqet. Din il-mara Ġesu qalilha kelma li l-apostli ma qalilhomx. Il-fidi tiegħek kbira. L-apostli ċanfarhom minħabba noqqas ta' fidi tagħhom. Imma din il-mara jgħidilha l-fidi tiegħek kbira. Ta' skur li kbira. Ġesu għaddija mill-prova tal-fidi u din il-mara tgħaddi mill-prova tal-fidi. Alla għandu dritt li lilek jippruvak, iġarbek fil-fidi tiegħek. Għaliex tikabrek fiha. Ħafna drabi aħna l-Kristu ġibnieh magician. Il-Ġesu ġiriduh jagħmel tricks. Il-Ġesu riduh jagħmel il-maġija, l-abrakatabra, il-magic wand, il-problem solver tal-ħajja tagħna. Ma dan mhux Ġesu. Dan mhux Ġesu. Ġesu dak li jitlob il-fidi minnek. Il-fidi għamja. L-abbandun totali fih u tħalli kompletament fidejh. Bħal meta inti tmur l-istar tagħmel operazzjoni u tintelaq kompletament fidejn il-professur. Jekk hemm bżonn jagħtik il-lopju u ma taf xejn qed jagħmel u tistenna li terġa' toħroġ minn dik l-operazzjoni. Aħna nafdaw in-nies daqshekk f'operazzjonijiet ma maħniex kapaċi nafdaw l-Alla daqshekk fil-ħajja tagħna. Hemm bżonn nuru din il-fiduċja sħiħa x'meta aħna l-mulej ikabbarna, iġarrabna biex nikbru f'din il-fidi, imbagħad naraw il-mirakli tiegħu. Il-fidi tiegħek hija kbira mara, ħajsirlek dak li tixtieq u dak il-ħin binta tinħeles mill-qawwa tax-xitan. Din hija l-fidi eżistej li intom ġenituri mistidna li jkollkom. U din hija l-fidi li titta minna poplu u knisja miftuħa l kulħadd. L-apostli kienu magħluqin għal din il-mara. Iżda din il-mara superat l-apostli d-disċipli sabiex infetħet għal Kristu u Kristu jkompli jinfetaħ għaliha. Jalla eżistijaj aħna nkunu nixbħu din il-mara li nkunu persistenti quddiem Ġesu fil-fidi tagħna. Jalla daw kollha li nqatgħu minn Kristu li ma jħossuhomx parti mill-Knisja jiskopru mill-ġdid b'din il-fidi lil Kristu fil-Knisja tiegħu u jalla dawk aħna l-koll li aħna fil-Knisja ma nkunux ta' xkiel għal dawk li qegħdin ifittxu lil Ġesu imma nkunu aħna l-ewwel nies nikkonvertu sabiex dawk li qegħdin ifittxu l-Kristu fil-Knisja llum ikunu jistgħu isibuh. Jalla Omna Marija tinterċedi għall-Knisja biex il-Knisja titnaddaf minn ġewwa minna l-koll.
issir zabra verament ġewwa fiha, issir knisja miftuħa kompletament għal Ġesu u miftuħa kompletament għan-nies li għandhom bżonnu. U jekk nagħmlu dan, il-Mulej jagħtina sliem.